tajtek żożiti, l-aħjar dem ta' żmieni, tajtek imħabti bla tniġġis taħtija. Fik ħabtet qalbi meta kmieni ħassejt fuq ġbini il-bews tal-poeżija. Imħabba fik il-ħkies tal-għadu skieni tajru ġlied imġiba ta' moħħkrija. Imħabba fik saksirta mal-ġewwieni bla qatt ma wiċċi tħammar bil-mistħija. Mallum l-irbaħt biex qatt iżjed ma titlef berrikda dmuħ u żmien kamil imbaħħar u ħlomt xogħol ġdid jekk jiem is-sema jislef. Jinxef il-sini u jitħaddel drijej jekk qatt tinħallikum u sal-aħħar imqajjem nibqa' bik ruħ Malta tiegħi. Jiena nħoss li għandi ngħid bla tlaqliq li ħuti Awċin dak li tallimtien dwar Art Welidi mit-tiġrib tal-ħajja u mill-istorja. Inħoss li għandi ngħidilhom ċaru tont bla ħabita xejn li kull meta għawdex tagħna safa mwarrab, abbandunat u traskurat kien tort tal-Awċin stess. Tort tal-Awċin għal dik il-ħabta l-poplu Awċi kien maqsum u mifrud f'piki u tilwim stupidu bla sens dwar parroċċa oħra, dwar raħal ieħor u dwar banda oħra. Issa naturalment m'hemm xejn ħażin taf li wieħed jinteressa ruħu fil-progress ta' raħal twelidu u tal-parroċċa tiegħu, m'hemm xejn ħażin, anzi ħaġa rakkomandabbli, ħaġa ta' min rakkomandab. Biss fiċ-ċirkostanzi preżenti qabel ma wieħed iħoss li huwa minħal berqa, minħal qawsalla jew minħal tuffieħa għandu jħoss li huwa fuq kollox u qabel kollox ċittadin Awċi qabel kollox. Għalfejn? Biex ikun pronti xammar, jitqabad u jġielet dejjem mezzi legali u naturalment ċivili ħalli għawdi xieħu dak li jutiegħu, dak li ħakku. Aħna ma rridux ħlif dak li jutana u dak li ħakna. Hekk jaraw li aħna maqudin u kumpatti jagħtuna dak li ħakna u dak li misna. Jekk aħna nerġgħu nagħmlu l-istess żball li għamlu ta' qabilna u ninfirdu u nqasmu f'piki u tilwin stupidu bla sens dwar parroċċa oħra, dwar raħal ieħor u dwar banda oħra, allura nistgħu ngħidu li d-destin futur tagħna u diġà miktub dak jiġifieri li għawdex għal darb'oħra jkun minsi, abbandunat u traskurat għal kollox. Il-mulej ma tax lill-Għawdex dawk ir-riżorsi naturali prezzjużi li wieħed isib taħt l-art u li jiswew ħafna flus u li jagħmlu l-pajjiżani u sinjur, iżda taħt xi ħaġa oħra xejn inqas rari u ta' min jibżalija, żbuħija naturali. Dan huwa don kbir tal-ħallieq li aħna stess ma nafux niżnu, napprezzaw għal kollox. Forsi dan ġej mill-fatt li aħna twellidna ġo din iż-żbuħija naturali u kbirna fija u għalhekk forsi qatt ma kellna żmien noqogħdu naħsbu u nirriflettu ftit dwar il-benefiċċji tagħha. Iżda il-frustier li jmitt riġlu l-ewwel darba fuq il-xtut tagħna ma jistax ma jintlaqatx bil-ħlewwa tal-pajjeżat Awċi u bil-dak is-seħer tal-paċi, tas-serenità u tat-tranquillità tiegħu. Dan kollu rridu noqogħdu attenti għax iż-żminijiet qegħdin jitbiddlu u ta' kuljum naraw li l-progress u l-iżvilupp qed jitlob iż-żejjed mill-kampanja Awċija. Ta' sekwit naraw il-bini u l-istrutturi qegħdin jinvadu dik iż-żona qaddiża tal-ħdura u tas-serenità Awċija. Donnu wasal iż-żmien li kollha kemm aħna ngħidu flimkien issa daħsek, issa biżżejjed. Dan kollu da ma jfissirx li għandna nżommu l-iżvilupp ġewwa Għawdex, xejn affattu. Dan ifisser li għandna noħogħdu b'seba' għajnejn u hekk jista' jkun b'mittejn sabiex l-iżvilupp isir fejn jixraħ u fejn ma jħassarx. Imma l-iktar fejn ma jħassarx. Għaliex hekk Għawdex tagħna jitħassar qatt iktar ma nkunu nistgħu nġibuh kif kien qabel. Jekk Għawdex tagħna jitħassar l-ebda turist u l-ebda frustier ma jmitti iktar riġlu fuq il-xtut tagħna. Allura l-aħħar twissija tiegħi lil ħuti Awċini għadin.
ibżgħu kemm tistgħu għal dik id-dar privata fejn tgħixu intom mal-familji tagħkom, imma fuq kollox ibżgħu għal dik id-dar komuni, l-art ħelwa li tagħta isimha, għax din biss ta' Alla, din biss ta' itana għawdex pajjiżna. Nixtieq tassew niżik ħajr mulejja għal ġmil blatar li jinċerrit madwarri, għal ħlewwa ta' pajjiżi, il-wens ta' dari, għal ħbieb tal-qalb li joġbok tħejjed ħdejja. Natik il-ħar minn qalbi ja mulejja għal frott tajjeb u bnin, għal war tax-xarri, għall ilma tal-widien, għal wera ktari li beħsikwi trid tpaxxi lil għajnejja. Mulejja niżik ħajr għal wien u żina tal-ħut jilma fil-qeħ, tat-tjur l-bejjem, tax-xemx bla qies li tiddi meta jisbaħ. U fl-aħħar nett għal oħt il-mewt ħanina li bija jina nidħol f'ħajja jisbaħ u ngawdi d-daw ta' wiċċek għal dejjem.